Il-Bank Ċentrali ta' Malta rreveda l-fuq it-tkabbir fl-ekonomija Maltija għas-sentej li ġejjin. F'rapport dettaljat il-Bank Ċentrali saħaq li l-andament ekonomiku tal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija, se jkun milħuq lejn tmiem is-sena d-dieħla. Dawn il-prospetti ekonomiċi tal-Bank Ċentrali segwu dawk li ħarġet il-Kummissjoni Ewropea fejn sostniet li s-sena d-dieħla Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Intant il-Bank Ċentrali qal li minħabba l-pandemija, is-sena l-oħra l-prodott domestiku gross naqas bi 8.2%, iżda din is-sena l-prodott domestiku gross se jikber b'5%. Is-sena d-dieħla mbagħad l-ekonomija mistennija tikber b'5.5% u s-sena ta' wara jiġifieri l-2023 mistenni tkabbir ta' 4.7%. Dawn il-prospetti ekonomiċi għas-sena d-dieħla u ta' wara jfissru reviżjoni l fuq mir-rapport li l-Bank Ċentrali kien ħareġ f'Diċembru li għadda. Il-Bank Ċentrali nnota dik li sejħilha bħala reżiljenza eċċezzjonali fis-suq tax-xogħol, hekk kif semma l-miżuri fiskali li introduċa l-Gvern u li dawn kienu ta' sostenn qawwi għall-impjiegi. Fost dawn il-miżuri fiskali kien hemm il-Covid Wage Supplement lil aktar minn 90,000 ħaddiem li l-post tax-xogħol tagħhom intlaqat mill-pandemija u li b'din il-miżura ġie salvat l-għajxin ta' eluf ta' familji. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid li tkabbir fl-impjiegi u stmat li baqa' pożittiv fl-2020 għalkemm immodera meta mqabbel mal-2019, is-sena sħiħa fejn ma kienx hawn pandemija. Il-Bank Ċentrali bassar li tkabbir fl-impjiegi se jirpilja gradwalment fis-snin ta' wara u jilħaq il-livell ta' 2.7% fl-2023. Il-Bank Ċentrali qed jistma li l-proporzjon tad-dejn tal-Gvern imqabbel mal-prodott domestiku gross se jitla' kif mistenni, iżda sa sentejn oħra xorta se jkun 10% inqas minn dak li kien fl-2011 fi żmien kriżi finanzjarja b'inqas impatt minn dik li ħallit l-imxija tal-COVID-19 fuq id-dinja kollha. Ir-rata tad-dejn ta' Malta se tkun fost l-inqas fil-pajjiżi fiż-żona euro.